Il-populiżmu tal-kap nazzjonalista Alex Borg qed ikompli joħroġ fil-beraħ jum wara ieħor dan hekk kif mindu sar kap qed iwiegħed kollox u lil kulħadd bl-aħħar settur li jaqa' vittma ta' diskorsu u dak ta' ristoranti fejn flaqa mal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering Clays, il-kap nazzjonalista sostna li dan is-settur irid ikun sostnut b'għajnuna mill-Gvern. Dan huwa kollox bil-kontra ta' dak li kien iddikjara f'Novembru s-sal-oħra meta ironikament f'konferenza l-istess assoċjazzjoni ma kien semma l-ebda għajnuna. Anke hawnhekk kien qal li Malta għandha wis ristoranti waqt l-awtoritajiet qed joħorġu wis liċenzji. Fil-fatt kien qal il-provvista stabbilimenti f'pajjiżna hi akbar ferm minn bliet kbar bħal New York fl-Amerika, Pariġi fi Franza u Londra fl-Ingilterra. Issa Borg qed iwiegħed tnaqqis fit-taxxi għal dawn ir-ristoranti. Analiżi minn One News tikxef kif din il-miżura irriċiklata minn żmien Gonzipien, tant li fost oħrajn issemmiet fid-diskors tal-baġit tal-2010 dak iż-żmien mill-Ministru għall-Finanzi Tonio Fenech li llum hu l-menter finanzjarju ta' Alex Borg. Studju li sar mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Restoranti l-MHRA kien ħareġ ukoll li l-industrija turistika mhux se tibbenefika wisq. Din mhijiex l-unika żelqa dwar it-turiżmu. Fl-aħħar xahar kemm ilu kap nazzjonalista Alex Borg riċentament ukoll qal li Malta għandha tadotta il-politika turistika ta' Ibiza anke jekk is-sitwazzjoni tinsab fiha bħalissa qed twassal għal żieda fil-prezzijiet esaġerati tal-kirjiet u eluf ta' ħaddiema lanqas għandhom saqaf fuq rashom.